45 sena ilu, Serentni Mamo sar l-ewwel President ta' Malta Repubblika li b'inizjattivi varji ġġieldet il-kurrenti ta' dawk iż-żminijiet u b'mod mill-aktar ambizzjuż saret Repubblika Parlamentari. Għal snin twal Malta kienet ġawra kolonjali tal-Imperu Rjali, iżda fl-1974 tfasslet l-ewwel Kostituzzjoni mill-Maltin għal Maltin. Id-dekan tal-Fakultà tal-Arti fl-Università ta' Malta u l-istoriku Dominic Fenech spjega li bekk Malta kienet aktar avvanzata minn pajjiżi oħra f'dan l-aspett. Iktar kienu inizjattivi daqsxejn kultant ahead of their times. Il-politika meta l-gvern dak iż-żmien kien jaqbad politika barranija infassla fuq il-Mediterran, Malta kienet kważi waħedha qed tagħmlhom dal-affarijiet imbagħad wara li bdew in-nies jitkellmu jaħsbu iktar fuq dal-affarijiet. Però kien perjodu fejn Malta kienet għaddejja minn ħafna tibdil, minn mewġa ta' modernizzazzjoni. Hawnhekk spjega element kruċjali tal-Kostituzzjoni tal-1974. L-iktar element importanti fiha elementi oħrajn, ma l-iktar element importanti huwa illi kompla jaqta l-aħħar rabtiet mal-ġraja kolonjali tagħna, fis-sens li meta sirna indipendenti fl-1964, ir-reġina baqgħet ir-reġina ta' Malta, Queen Elizabeth of Malta. Fl-istess ħin kienet kostituzzjoni li ħasbet fil-ħaddiem u fiż-żgħir billi fost oħrajn saħħet id-drittijiet umani u konsolidat il-karattru sekulari ta' Malta. L-ewwel kostituzzjoni mill-Maltin għal Maltin mhux biss bdiet tissepara l-poteri, iżda bdiet ukoll tisħaq l-importanza ta' aspett pjuttost ġdid għal Malta ta' dak iż-żmien, l-għaqda nazzjonali. Hemm simbolu ta' għaqda nazzjonali illi ma ssibux f'avvenimenti oħrajn għax fl-indipendenza ma kienx hemm għaqda nazzjonali, fil-jum il-ħelsin ma kienx hemm għaqda nazzjonali, sar ħila li biż-żmien aċċettajnihom daw bħala fest nazzjonali, imma fi żmien li saru ma kienx hemm. L-istoriku tem jgħid li fid-dinja tal-lum jum ir-Repubblika għandu jitqies bħala pedament u qal li bla dubju wieħed irid jarbel sew l-istorja ta' pajjiżu biex jaħseb għall-futur. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.